Kif tafu f'dan il-ħinijiet niltaqgħu ma' attur jew attriċi jew xi ħadd li qed jagħmel parti mid-dram popolari s-sada stretta. U llum għażilna l xi ħadd illi qed jinterpreta parti ta' pulizija fi żmien ħamsinijiet. Il-fatt qed jinterpreta l-parti ta' Carmelo fil-dram sada stretta, però ismu propja huwa ta' Josef Mizzi. Nagħtuhom erba' fuq Sibtek u ħansur nafu minnu. Eżatt illum. Josef, il-wafsar tajjeb, grazzi li tinsab magħna. Thank you. Talbak faġġiemlek, għaliex anki issa ħalli niskopru inti minn inti lilin minn strada stretta. Fil-fatt, din hija l-ewwel esperjenza kbira tiegħek fit-television u xejn. Fimni qabel kelli partijiet żgħar, ma di l-iktar waħda goffa ħanidulaj. Qed tagħmilha ta' pulizija. Josef għandu l-età ta' 26 sena. Però il-full-time sports, il-full-time tiegħek huwa l-sports. X'tagħmel eżatt, Josef? Jien naħdem bħala personal trainer, ma ngħid in-nies jilħqu l-goals tagħhom fiżikament. I mean, job soddisfaċenti ħafna. U jkollu nsaqsi kemm titrenja kuljum pereżempju? Le, ma trenjax kuljum. L-iskarpan biż-żarbun imqatta jgħidu ġifieri. Ejwa. Ġifieri kważi kważi ġieli jekk ikolli ħin inkun għajjien, allura rrid nistrieħu wkoll. Niprofa nsib bilanċ, ikun hemm fażijiet, pereżempju stagġi Christmas, per se tkollna iktar nitrenjina iktar, u jkun hemm fażijiet fejn naqqas u ġifieri ġieli hemm il-ġimgħa ma nagħmel xejn. U ma ddejqx ngħidha għax I mean kulħadd irid il-ġisem irid is-serħan tiegħu wkoll. Mistax titrenja biss. Ħed importanti, vera, xi kultant anke li saqsu wil. Trid iżżomm bilanċ fil-ħajja. Eżatt, il-bilanċ jien nemmen il-bilanċ f'kollox importanti. Kien hemm żmien fej tkun isekna li naffissat iktar titrenja iktar, imma il-bilanċ għalija importanti ħafna l-għażla. Jien ma naqbix ma ħawkol anke minn ikun għaddej personali qed ngħidha. Jiġifieri, però anke minn ikun għaddej xi dieta, għax ġej l-fest tibqa' għaddej bid-dieti. Le, ara. Tittieħu tirregola bil-fors imma. Il-bilanċ. Għax ikollok iklama tax-xogħol, iklama tan-naħa. Eh, le. Jekk taqgħod tikol f'kollha. Eh, tispiċċa. Ġifieri tittillimita, imma le, tittieħu piaċir tikol ukoll. Jiena kien hemm ukoll. U dieta drama hekk minn fejn ġiet hekk, minn dokont żgħir, kellek l-aspirazzjoni li. Ifim, jiena ħobb ħafna l-films. Ġifieri it is minn fejn speċi ta' xi ħaġa li toġobni. Flok ovvjament nixtiequ kont qiegħed Hollywood ma' Malta. Allora hija xi ħaġa li kompatibbli ma' dik il-ħaġa li toġobni. Tara ħafna films. Ejwa. Però tara kull ġenru ta' films. Barra. Barra. Films tal-biża. Tal-biża. Jew jekk narhom barsu jkun waħdi. Min narah ta' imma ma nħux pjesir. Immaġinaw ma eh, tara hekk personal trainer ta' sbulu xi wieħed. U ma jibżgħu il-films tal-biża. Dej, jekk mhux dak il-ħin. Ma filgħaxija. Inhu gost narhom, eh? Però qatt ma nara film tal-biża horror movie ġifieri qabel ma norqod għax. Jinġi naraħ fil-ħodu, le, jinġi naraħ fil-ħodu ġifieri. Umbagħad niftakar fih ikunu d-disa, għajt mawx, mawx tajjeb is-saħi. Kok tidħol fis-sodda bgeddes, le. Għax jekk jiġi kieħsib moħħok tiskanta jkunu pereżempju l-għaxra ta' bil-lejl. Ma nħux pjaċir, eh? Mwell, tibda timmaġina. Jibda dispjaċir. Jew ġej xi ħadd wara hekk. Jew jinna fanke toħroġ naqas qajja mis-sodda hekk, nibda nippaniki, raħala. Imma tibqa' baby. Josef għalilna wkoll illi l-aspirazzjoni tiegħu jixtieq illi meta jasal fl-aħħar ta' ħajtu ikun sodisfatt. Eżatt, jiena ngħid li hemm missieri narhom happy. U ma I mean, forsi hawn nies li jixtiequ jkollhom ħafna flus u jkollhom. Jiena nixtieq illi jekk ikun asal fejn qegħdin huma kuntent għax nħajs lihom u nħossnijiet. U xinu li għamlek soddisfazzjoni ġbili tkun kontent dak li għandek? Bli, ħanajdu ħan ikkomparani ma' mamma missieri. Bli laħqu huma u bli kif rabbew li l-speċi. Għax, I mean, jiena ħossi li rabbewni tajjeb ġbili jkolli t-tfal bħali bl-istess valuri u kollox. U jkun kontent bħalhom. Ma jqosni xejn. Bitzilla li jgħaj. Dik il-ħolma, ovvjament ħol materjali kollu kulħadd. Imma li tħares lu naħseb fl-aħħar ta' ħajdek u tħossok kuntent u gburi, xidit iktar. Dispjaċir ikraħ fil-ħajja, ġifieri naftajt kieku xtaqt tagħmel tek jew xtaqt kieku. Allura kemm jista' jkun tipprova żżomm kollox għajmin anka l-familja, żżomm maquda kemm jista' jkun. Ħadd ħafna nistaqsik imma ovvjament il-ħin tagħna huwa limitat u vera nieħu gost. Vera nieħu gost nagħmel din l-intervista. Però xtaqt nistaqsik huwa qegħdin fi żmien ta' festi, Josef iħobbu l-miliet.
Ejwa, jena nħu biex jenna niskontenti. Ġifiri, meta jieġi żmien fej n-nisa jkunu kontenti kważi kważi automatikament, aktar nħu biex jir. Ġifiri, dak kuħat jitbissem. N-nisa radbu qalbhom, ġifiri anka ġili kurem familjari ma tantx jitkellmu hekk, fi żmien il-miliet dak li jkunu sujla għajn waħda. Jena l-imħabba toġobni f'kollox, ġifiri, allura fi żmien fej l-imħabba dejjem nitolbu l-bambin, speċjalment bħalissa, jista' tirrenja aktar. Taġobni, fim, ta' jħobbu l-milliet, nħobbu. Madnix nħu presins pal qabel, imma xorta nħobbu. Forsi minn jafu bis-saħħa ta' Sibtek. Tuħu xiri għal kbir. Għara, jina nawguralek ħafna affarijiet biex il-milliet it-tajjeb lilek u l-familja kollha tiegħek. Ħadd gost li sirt nafek dawn il-ftit minuti għaliex naħseb anke intom it-telespettaturi skoprejtu Josef huwa persuna li jeħe Ek, happy go, lucky però fl-aħħar mill-aħħar tiskanta xi kultant forsi jittibraw iż-żgħażagħ jew għax jgħidu hekk jew xek, però persuna għumlija ħafna. U żomma dilu milta, għaliex li tgħinek għal kollox. Nagħmel mill-aħjar. Ta', awguri. Għalik ukoll għandi l-pizza Petrus qabel ma nagħlqu u għażel pizza parbejt għal żmien tal-festi u mela. Issa għażel minn mill-konċett il-ġdid fil-fatt tażel jekkux karbonara, vegetarian, għal pollo, jew inkella Mela l-pollo karbonara. Għal-pollo tajjeb. Ok, dawk. Mela. Dak għal-pollo fidek, kompleċ. Mela dawk huwa l-pizza tiegħek u fil-fatt ukoll għandek trattament minant Rosemary għal daw żmien ta' festi ukoll. Grazzi lil Rosemary illi ukoll qed jagħti daw ir-regali. U grazzi l-pizza Petrus illi qed itina wkoll il-pizza qed insomma. Ħammorru issa biex naraw xena esklusiva ta' x'se jiġri minn strada stretta ta' nhar it-tnejn li ġejjib. Hawn magħna għaliex kif għadtilkom għandna ħafna kurzitajiet u fuq